Tul il-jum tal-ħadd pajjiżna kompla jfakkar il-50 sena mill-kisba tal-indipendenza. Dan b'diversi attivitajiet u ċerimoni li għalihom attendew l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. L-ewwel impenn kien dak ta' qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta li għalih attenda wkoll id-Duka ta' Cambridge. Wara segwit preżentazzjoni ta' medalji fil-Palazz tal-President. Dawn il-medalji ngħataw lil 9 kapijiet tal-Istat Malti u 5 Prim Ministri li servew lil Malta f'dawn l-aħħar 50 sena. Il-preżentazzjoni tal-medalji saret mill-President tar-Repubblika Mary Louise Coleiro Preca u fil-każ ta' dawk li m'għadhomx ħajjin, il-medalja ngħatat lill-qraba tagħhom. Il-qofol taċ-ċelebrazzjonijiet tal-Festa tal-Indipendenza intlaħaq b'tislima fuq il-Monument tal-Indipendenza mill-ogħla awtoritajiet Maltin. Folla numeruża nġabret fit-triq l-assedju l-kbir biex issegwit għejd tal-fjuri fuq il-Monument tal-Indipendenza. Il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca kienet l-ewwel waħda li selmet il-Monument tal-Indipendenza. Segwew il-Prim Ministru ta' Malta Joseph Muscat u l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Wara dan, is-soldati tal-Forzi Armati sparaw salut filwaqt li l-banda tal-istess armata daqqet lin-nu Malti u komplit b'marċ tul triq l-assedju l-kbir.